Waqt laqa madwar mejda f'Kastilja l-Komunità Arbija f'Malta faħret lill Prim Ministru Joseph Muscat talli fis-segretarjat tiegħu inkluda rappreżentant Musulman. L-Imam Mohammed El Sadi qal li l-komunità Musulmana tinsab kuntenta immens bil-preżenza ta' Mario Farrugia Borg fl-ogħla karigi tal-Gvern. Ftit ta' snin ilu Farrugia Borg kien kunsillier nazzjonalist bħal Qormi qabel ma sar attivist fih dan il-Partit Laburista. L-Imam sostna li Farrugia Borg kien strumentali waqt il-kampanja elettorali sabiex tejjeb ir-relazzjoni bejn il-Partit Laburista u l-Komunità Arbija. Dr. Muscat stqar li l-Komunità Arbija mhix soċjetà differenti iżda minorità fih dan is-soċjetà Maltija. Waqt il-laqan talbet rinunzja fuq is-self ta' 400,000 euro li l-komunità għandha fuq l-iskola Marjam Al-Batul Fraħal ġdid. Il-Prim Ministru ħabbar li beda l-proċess f'dan ir-rigward. Dan fid-dawl il-Gvern jifhem il-bżonn ta' ambjent aktar stabbli u sostenibbli għal tfal li attendu din l-iskola. Dr. Muscat wera l-ħeġġa li jiżdied id-dialogu bejn il-Gvern u l-Komunità Arbija u fost oħrajn semma suġġetti bħat tolleranza u drittijiet tan-nisa.